Il-Ministeru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar għadda lill-Kummissarju tal-Pulizija rapport dwar investigazzjoni finanzjarja li saret mid-Dipartiment tal-Awditjar Internu Investigazzjonijiet fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar il-Fondazzjoni Marzek Excel. Mir-rapport jirriżulta li minkejja li din il-fondazzjoni fallit milli tilħaq l-għanijiet li għalih kienet waqfet mill-Gvern Malti, il-Gvern b'mod irregolari xorta ddiela pagamenti li laħqu kważi 2 miljun euro. Ir-rapport jagħmilha ċara li l-flus li l-Gvern Malti għadda wara t-tieni fażi tal-proġett li l-Fondazzjoni Marzek Excel kienu irregolari għax dawn kellhom biss jiġu mħallsa jekk l-ewwel fażi tal-proġett tkun suċċess meta fir-realtà kien hemm falliment. It-transazzjonijiet prinċipali li jidhru li seħħew kienu ta' żewġ pagamenti ta' kważi 260,000 mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru matul l-2008, 3 pagamenti ta' kważi 600,000 mill-Ministeru tar-Riżorsi u Affarijiet Rurali matul l-2009 u 20 pagamenti ta' kważi 930,000 euro mill-Ministeru tal-Infrastruttura, Trasport u Komunikazzjoni mill-2010 sa' Marzu tal-2013. Kif jirriżulta mill-ħlasijiet li saru li din il-kumpanija, dan il-proġett kien jinvolvi mhux biss l-Uffiċċju tal-Prim Ministru imma anke diversi ministeri oħrajn fosthom dak immexxi minn George Polucino u ieħor immexxi minn Austin Gutz. Fil-fatt mill-istess rapport jirriżulta wkoll li din kienet deċiżjoni kollettiva tal-Kabinett li ttieħdet fid-29 ta' Jannar tal-2008 ftit jiem qabel ma bdiet il-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali ta' Marzu 2008. Mill-investigazzjoni interna li jagħmel id-Dipartiment ta' Awditjar Internu Investigazzjonijiet, irriżulta li kemm l-Università ta' Malta kif ukoll l-EMCAST qablu li l-għanijiet tal-ewwel fażi tal-proġett ma kinux intlaħqu u għalhekk ikkonfermaw li l-proġett immexxi minn din il-fondazzjoni ma kellux jipproċedi għal fażi li jmiss. Madankollu l-Gvern Nazzjonalista xorta waħda għadda l-fażi li jmiss tal-proġett u għadda 25 pagament li laħqu kważi 2 miljun euro lil din il-fondazzjoni. Mitlub jirreaġixxi għal din l-investigazzjoni waqt il-programm Realtà, il-Ministru Cardona saħaq li l-Gvern irid jassigura li dan l-ammont li allegatament tħallas għal xejn jingħata lura. Din il-ġimgħa ġie konkluż rapport ieħor illi sar mill-Internal Audit and Investigations Department fuq talba tagħna tal-Ministeru tiegħi li qed l-Uffiċċju tal-Prim Ministru rigward nuqqasijiet kbar ta' fondi pubbliċi kbar. Qegħdin nitkellmu fuq miżappropriazzjoni ta' 10 miljun euro li tħallsu lill-kumpanija li kienet ġiet kostitwita mill-Kabinet tal-Gvern Nazzjonalista fl-2008 u dawn ovvjament huma 2 miljuni illum milli ittieħdu minn persuni li ma ġewx użati kif kellhom jiġu użati u ma kellhomx jingħataw, però llum ovvjament huwa ammont illi biex ngħidu hekk. Min hija dik kumpanija? Kumpanija jisimha Marzek Excel hija kumpanija illi kienet ġiet kostitwita fl-2008 kif qed iktar qabel b'deċiżjoni tal-Kabinet tad-29 ta' Jannar 2008 u llum ovvjament il-rapport tal-IAID li hija l-Internal Audit and Investigations Department fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru ġie komunikat lili u jiena għaddejtu mill-ewwel għall-Pulizija biex jibdew jinvestigaw dan il-każ. Chris Cardona saħaq li din hija investigazzjoni oħra li qed tkompli tibgħat messaġġ b'saħħtu li dan il-Gvern mhux se jittollera abbużi bi flus il-poplu.